et ibi redetur modam in Jerusalem, ex audi orationem meam, a te omnis caro venir. Kien fid-9 ta' April tal-1960 li ħareġ l-ewwel digriet mill-awtoritajiet ekklesjastiċi li kien impona dnub il-mejjed bl-ewwel persuni li jkunu fil-mira tal-Arċisqof Gonzi ikunu iż-żgħażagħ fih dan il-moviment tal-ħaddiema. L-ewwel interdett li kien ħareġ kontra il-moviment tal-ħaddiema kien kontra il-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda taż-Żgħażagħ Laburisti, dik li llum qiegħda tissejjaħ il-Forum, li kien Lori Sant. Lori Sant kien is-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda u kien ukoll l-editur ta' ġurnal li aħna konna noħorġu kien jismu The Struggle. Dak kien ġurnal komuni li aħna konna nagħmluh bit-typewriter, nagħmluh bil-fotocopier u noħorġu nbijgħu aħna stess kemm wara l-bib tad-Dockyard u kemm wara bib il-Belt. Fi-żmien ir-randan ta' 50 sena ilu l-Arċisqof Gonzi kien ħareġ pastorali li fiha attakka bl-aħrax lill-Partit Laburista. Ġew kamillerijiet li żgħażagħ dak iż-żmien ħassew li ma kellhomx iħallu dan l-attakk għaddej u kienu rribattew permezz ta' artiklu fil-ġurnal The Struggle. U aħna dirilna li kellna ma kellniex inħallu għaddejja dina u permezz tal-artikolista ċertu John Rizzo irrispondejna b'artiklu jismu Eppur si muove, ġifieri minkejja kull kundanna id-dinja se tibqa' ddur. Maħna nibżgħu u se nibqgħu niġġieldu l-ġlieda tagħna. Dunanċ Sejkel li diġa kien iservi ta' saċerdot fil-parroċċa ta' Żejtun jispjega x'kien ifisser l-interdett. Interdett ifisser li ċerti individwi sewa ma jistawx jirċievu s-sagramenti li kienet ifisser. Iż-żgħażagħ fih dan il-Partit Laburista fissru l-impożizzjoni tal-interdett bħala sfida biex ikomplu jaħdmu. Il-fatt ma ħadniex bis-serjetà ħafna aħna, ħadni iktar bħala challenge illi dak li qed nagħmlu huwa sejjer fit-triq it-tajba għax qed jikkrea reazzjoni, allura lilna iktar tagħna spirtu u saħħa biex inkomplu niġġieldu u nkomplu nagħmlu dak li konna qed nagħmlu li nkunu frontline tal-Partit Laburista. Fl-istess waqt imma kienu mħassba l-ġenituri u l-qraba tagħhom li kienu qed jispiċċaw fil-mira tal-awtoritajiet ekklesjastiċi intortament. Aħna dik il-parti li kienet li tiktar tinkwetana għaliex huma mhux kienu jattakkaw lilna xafu li lilna ma tantx iweġġawna malajr. Huma kienu jattakkaw lill-familjari tagħna, lill-missirijietna, l-ommijietna u dawna li kienu anzjani fl-età ħafna minnhom kienu jiddependu fuq l-istess flus ta' żgħażagħ kienu jibżgħu li dawna se jiġu vittimizzati. Il-biża' tagħna kien dejjem illi aħna se jweġġewlna l-ġenituri tagħna u hemmhekk qed joqtuna fil-laħam il-ħaj. Biss minkejja dan kollu xorta bqajna għaddejjin u ħadniha illi aħna l-ġlieda hija għal Malta u mhux għalina personali, dak minn sagrifiċċju tagħna personali. L-effett tal-interdett kien qed jinħassew fost dawk il-persuni li kienu parti mill-moviment tal-ħaddiema. Żgħażagħ bdew jaraw l-erosija tagħhom titħassar minħabba differenzi politiċi.
żwiġijiet li jsiru fis-sagristija jew wara l-artal u fuq kollox persuni li jindifnu fil-parti mhux ikkonsagrata tal-addolorata magħrufa bħala l-Misbla. Hija esperjenza dolloruża għax kienet qasma kbira fis-soċjetà naħseb il-poplu tagħna qatt ma kellu firda daqshekk kbira daqskemm kien hawn dak iż-żmien. Il għaliex kienet bejn partit politiku sewwa u l-Knisja, żewġ movimenti kbar li kien hawn diversi nies huma membri tal-Knisja. Huma wkoll membri ta' partit, sewwa. U ġew f'pożizzjoni li jiedu jażlu. Minkejja l-pożizzjoni tal-interdett iż-żgħażagħ fil-moviment tal-ħaddiema bis-sosten tal-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Dom Mintoff iddeċidew li jibqgħu għaddejjin. Tal-Medjuevo spiċċaw! Spiċċa żmien tal-Inkwiżizzjoni meta min jiftaħ ħalqu jaqtawlu żienu min iċċaqlaq riġleħ jaqtawlu barra u min ma għamilx dak kollu li għedulu jitfaħ fil-bita f'kiekel dak spiċċa. Ħdimna biex jintlaħaq il-ftehim mal-Knisja illi aħna derilna illi kien wasal iż-żmien u sirna maturi biżżejjed illi nifmu illi m'hemmx post tal-Knisja fil-politika u l-Knisja għandha timxi għar-rasa f'dak l-affarijiet li huma reliġjużi. U meta dan ġie aċċettat miż-żewġ partijiet, allura sar il-ftehim ta' qabel l-elezzjoni. Ġiet l-elezzjoni, il-Partit Laburista rebaħ. Il-kawża li tant ħadmu għalija żgħażagħ Laburisti li jkun hemm separazzjoni bejn dak li hu tal-Knisja u dak li hu tal-Istat kienet riflessa fil-Kostituzzjoni tal-1974. Wara interdett tal-1960 tal-Knisja, ovvjament meta l-Partit Laburista kienet jew pożizzjoni politika u l-Knisja użat liġi kanonika biex imponi dal-interdett, ovvjament hemmhekk żgur influenza l-opinjoni tal-elettorat. Snin wara fl-1964, waħda mill-programm tal-Partit Laburista dejjem kien li l-Partit Laburista rrid ikun ċart li jkun hemm linja ċara bejn dak li huwa tal-partiti politiċi u dak li huwa tal-Knisja. Fost oħrajn dejjem insista li l-interdett ma jerġax jintuża biex jinfluwenza l-elettorat. Fl-1974 saret kostituzzjoni ġdida u fost oħrajn iddaħħal dak li sejjaħ att illegali u corrupt practice, att ta' korruzzjoni. Li kieku kullum kellha tiġi l-istess storja, allura hemmhekk dak jammonta l-att illegali u corrupt practice u jista' iwassal biex jitħassru l-elezzjonijiet. Dak iż-żmien di sitwazzjoni sfortunatament ma kienx teżisti. Ma rridx insaq inħalli l-impressjoni jiena li nixtieq jew li xi darba lill-moviment tagħna minflok jibqa' moviment għal ħelsien kontra l-gvern Ingliż, isir moviment antiklerikali kontra l-qassisi. Dana ma rridux u ma nixtiequx!